Nsemmilkom ħbib tagħna la oħra ta' dialogu illum grazzi għal PM News u din ix-xandira diretta bħalissa minn fuq il-Facebook. Miegħi għandi il-mistieden ta' kull nhar ta' erba' Karmenu Borġ, però darba iżjed espert fuq is-suġġett li se nitkellmu dwaru llum għandi s-Sur John Spiteri Ginger, qed li ksura x'isu Karmenu, mhux kemm aħna kattivi u xbieru, Karm. Jiġifieri moment kull ta' kuljum ma ngħidlek sur. Il-ġo qed nara ftit, ara ngħidlu sur, ma dak il-kattiverja ta' bejnietna, imma m'hemmx kattiverja ħbiberija sinċera. Jiena fisem il-moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà qegħdin nagħmlu dawn it-tip ta' dialogi din id-darba minn fuq dawn il-mezzi tal-Facebook sabiex inżommu dik is-sensiela tal-laqgħat ta' dialogu li konna bdejna numru ta' xhur ilu niġru minn lokalità għal oħra il qudiem nerġgħu nibdew meta t-temp ikun tajjeb inżidu wkoll ma' din il-laqgħa li qegħdin nagħmlu permezz tal-Facebook. L-idea hi li aħna nżommu kemm jista' jkun id-diskors fuq il-valuri għaddej. Ħaddieħor donnu l-importanza tal-valuri umani jipprova jitfihom, jipprova jeliminhom mill-ħajja. U qegħdin nindunaw x'inhu jiġrilna bħala pajjiż iżjed ma qegħdin inwarbu il-valuri umani allura dieħlin iktar l-adorazzjoni ta' Alla tal-flus. Inwarbu l-ideoloġija ħanajdu hekk tal-valuri umani u tidħol ideoloġija oħra. Jekk kien jew inkella jekk neħħejna l-ideoloġiji, bad il-flus ħadu over. Meta jieħdu l-flus over, kull ma jsir jibda jsir minħabba il-flus, jibda jsir minħabba l-interessi personali ta' dak u tal-ieħor. U aħna naraw li s-soċjetà meta qed jiġrilha hekk qed ikollna diżumanizzazzjoni. Id-dinjità tal-persuna umana minflok tmur il-qudiem tmur lura. L-importanza tal-persuna umana meta jittieħdu deċiżjonijiet anke politiċi ma jibqgħux iktar il-prijorità imma jispiċċaw jaqgħu ħafna lura. Il-ġimgħa li għaddiet tkellemna rigward il-valur tal-libertà. Il-valur tal-libertà meta jonqos jonqsu ħafna valuri oħrajn, għax il-valuri huma bħal nisġa fil-bitzilla. Jekk ma titlef punt, allura ħajaqa' kollox. Jew inkella bħal binja ta' ħadd tas-sejjieħ, jew binja oħra kif tneħħi ġabla jitkrolla kollox. Il-valuri ma tistax tilgħab fihom. Il-valur tal-ugwaljanza meta jaqa' l-importanza tiegħu jew inxelfuh jew nippruvaw intuh xera li taqbel lilna, nkunu qegħdin innaqsu mill-valur tal-libertà. Imbagħad nispiċċaw imbabsu l-valur tal-ġustizzja. Imbagħad nispiċċaw immissu u nxelfu ħafna mill-valur tad-dinjità tal-bniedem. Imbagħad nispiċċaw inkissru l-valur tal-familja. Qegħdin tindunaw kif il-valuri meta nispiċċaw ma nirrispettawx valur nkunu qegħdin nonqsu wkoll fil-valuri l-oħrajn. Primarjament fil-valur tad-dinjità tal-bniedem. Illum is-suġġett tagħna huwa it-tfal tagħna u l-ideoloġija tal-gvern u għalhekk għamil din it-tip ta' introduzzjoni. It-tfal tagħna u l-ideoloġija tal-ġeneru, skużawni mhux tal-gvern, tal-ġeneru. It-tfal tagħna u l-ideoloġija tal-ġeneru. U ma' tfal tagħna tmur imbagħad l-edukazzjoni tal-ideoloġija tal-ġeneru. Ħalli fi ftit kliem inkompli nispjega u ħadd ifhmuni. Ftit ilu kien hemm persuna, mara, anzjana, nanna, u qalt li Edwin. Taħseb li sewwa li qegħdin nagħmlu l-itfal żgħar tagħna dan it-tagħlim biex ġejja din. Qalt li ġiet it-tifla tat-tifel tgħidli nanna, don't tell me how to play or to play with dolls. They teach me in school that when I want I can be a boy. Dan f'Malta, ta' mhux fil-Kanada, mhux fl-Amerika. Fi skola u qed titkellem din in-nanna miegħi
fuq tifla li għadha żgħira. Din in-nanna mwerwra x'semet għalt li ma kontx naf sa nirrispondija. Għaltilha toqgħodx tgħidli biex nilab. Jgħallmuna l-iskola li fixħin irrid, when I want, fixħin irrid. I can be a boy. Fixħin irrid jien nista' nsejr boy. Tifel. Illum dan huwa s-suġġett. Qegħdin nagħmlu sewwa hekk staqsitni din in-nanna inkwetata li qegħdin nagħmlu l-tfal tagħna dawn l-affarijiet. Oħrajn jiġu jkellmuni fuq qegħdin nagħmlu sewwa nagħmlu l-tfal żgħar tagħna fuq l-edukazzjoni sesswali għax nibdew bidejat tajbin ejja nagħmlu tfal tagħna fuq l-edukazzjoni sesswali. Imma mbagħad il-kurrikulum l-intenzjoni ma tkunx l-edukazzjoni sesswali, ma tibda tinduna li qiegħda tkun ftit iktar minn daqshekk. Din hija d-dottrina tal-ideoloġija tal-ġeneru. Jiena nsejħilha id-dottrina tal-ideoloġija tal-ġeneru. Għaliex il-ġeneru u mhux is-sesswalità? Għax bdiet dieħla l-idea li inti bħala persuna il-ġeneru tiegħek mhuwiex determinat mis-sesswalità tiegħek. Jekk is-sesswalità tiegħek ta' maskil jew femminil, imma l-ġeneru mhuwiex iddettat minn kif twilid, imma minn kif tħossok. U dawn it-tip ta' kliem bdew dieħlin anke fil-liġijiet. Kont għadni l-Parlament meta bdejna mmissu ma' din it-tip ta' nomenklatura, ta' kliem, ta' ġiġatura. U wieħed jibda jikkonfondi. Illa għaliex din it-tip ta' ideoloġija, ta' loġika, ta' raġunar, rajnija dieħla fil-liġijiet tagħna. Fisem l-ugwaljanza, u qegħdin immissu valur ieħor. L-ugwaljanza. U da kollu li qed nitkellem dwaru jien, l-ideoloġija tal-ġeneru, tidħol fil-liġijiet pass impass, jew kif jgħid il-Malti l-antik kiss inkiss bil-mod il-mod, fil-liġijiet li qegħdin dieħlin fil-pajjiż daħlu dawn l-aħħar 7 snin. Kollha fisem l-ugwaljanza. L-ugwaljanza hija valur importanti fil-binja ta' soċjetà ġusta u alla ħares ma jkonniex sens ta' ugwaljanza u rridu sens kbir ta' rispett lejn l-ugwaljanza biex ikonna soċjetà moralment ġusta u b'saħħitha. Imma jiena mal-kelma issa għadni kemm semmejt il-kelma wkoll mal-kelma ugwaljanza, ġeneru u anka rispett, il-kelma rispett. U għaw fejn nibdew naqilbu kollox. Illa li għandna min qed jipprova ifihem lill-poplu. U allura nidħlu f'dawk li aħna nsejħulhom ta' loġika liberali. Il-gvern, il-politika, il-parlament għatwa numru ta' leġiżlazzjonijiet li ħafna drabi din it-tip ta' loġika kienet qiegħda hemm. Li bil-kelma ugwaljanza iżjed bdejna nifhmu uniformità milli bdejna nifhmu rispett. Il-kelma ugwaljanza bdiet tifhem, bdejna nfehmu, il-politiċi bdew ifehmu, meta kont il-Parlament jiena kont noġġezzjona, ma naqbilx, kien hemm drabi fejn ivvotajt kontra, kien hemm drabi fejn ippruvajt inżomm liġi milli tibqa' għaddejja, imma dejjem ippruvaw juru li l-kelma ugwaljanza dejjem riduha tfisser uniformità. Jiġifieri jew dak li rridu huma, jew m'hemmx triq oħra. Jew dik l-idea, dik l-ideoloġija, dik it-tip ta' liġi qiegħda ssir biex indaħħlu l-ugwaljanza. Imma tant kienet uniformità il għaliex ma rridux il-min jitkellem mod ieħor għal dawk li rridu jispjegaw huma.
U allura għalhekk konna nikkritikaw u ngħidu din mhix ugwaljanza li tfisser rispett lejn id-diversità. Ugwaljanza nifhmu bija. Jekk trid tifhem bija u tagħmel il-ġid fis-soċjetà. Rispett lejn id-diversità. Jiena jista' jkolli idea, Ġon għandu idea oħra u Karm jista' jkollu idea oħra. Ugwaljanza tfisser jien nirrispetta l-idea ta' Ġon, nirrispetta l-idea ta' Karmen u ngħixu it-tlieta flimkien b'mod tranquill nemmnu tliet affarijiet differenti. Imma l-liġijiet li pruvaw jgħaddu f'isem l-ugwaljanza għaliex tfisser uniformità, l-liġijiet huma maħsuba li jew kif irrid jien. U Ġon jekk ħajmeri lili li qed nagħmel il-liġi, jiena ħandaħħal fil-liġi mekkaniżmu ta' kif il-Ġon jien nagħlaqlu ħalqu. Mekkaniżmu ta' kif il-Karmenu neliminah, nagħlaqlu ħalqu. Infatti, rajna kif anka dal-aħħar kellna sensiela ta' nies li trasqu l-qorti bl-akkuża ta' hate speech għalli niġu għal-realtà bħalma kien Father David Muscat. Bħalma kien Matthew Gregg. Li minn fuq dan l-istazzjon, minn fuq dan l-studios. Esprima qasam esperjenza mal-pubbliku rigward kif ral bidla lura f'ħajtu. Li minn gay raġa sar persuna għandna nużaw il-kelma straight. Dawn huma kliem li xi darba nistgħu nippruvaw nibdew neliminawhom ukoll għax il-persuna tibqa' persuna. Imma l-atteġġament sesswali tiegħu. U għax esprima lilu nnifsu kif ra din il-bidla, jitrassaq il-qorti. L-istess nies Mario, Rita, li jenna qegħdin jagħtuna l-opportunità li niġu hawnhekk nitkellmu, tresqu l-qorti għaliex taw l-opportunità lil dan Mario Gregg jesprimi li Matthew Gregg jesprimi lilu innifsu. Matthew Gregg. Allora tibdew tindunaw li l-liġijiet qegħdin hemm mhux biex joħolqu klima ta' rispett lejn id-diversità, imma uniformità. U din l-ideoloġija qiegħda tiġi malma l-tfal tagħna. Bl-iskuża u r-raġuni valida u tajba ta' kif fis-soċjetà tagħna noħolqu rispett lejn min għandu atteġġamenti sesswali differenti. L-idea hija tajba. Hemm ideat li huma tajbin biex jiena nuri rispett bħala tifel llum adult imma lejn min huwa ta' atteġġament sesswali differenti minn tiegħi. Għax huwa gay, għax huwa persuna oħra, għax huwa jgħid li huwa differenti minni. Imma biex noħolqu din it-tip ta' rispett, qegħdin nippruvaw nagħmlu dan it-tip ta' liġijiet. Imma qegħdin nippruvaw nagħmlu l-tfal tagħna, fl-iskejjel tagħna, anka f'età li hija żgħira. U dan ġarek il-Kanada, ġarek il-Ġermanja, qed jiġri hekk f'numru ta' pajjiżi ta' maħniex weħidna, din hija ideoloġija ta' m'hemm xejn li huwa xjentifikament ipprovat, ma din l-ideoloġija qiegħda timxi ma' element politiku wkoll. U allura din l-ideoloġija li qed tiġi malma fl-iskola hija dik li esprimiet dik in-nanna li samat mingħand it-tifel, it-tifla tat-tifel tgħidilha nanna. Jiena mhux inbilli tifla, jien fiex irrid insir boy. Imma ftit ilu ngħidu li forsi inħsadna. Illa għaliex f'pajjiż fl-Ewropa, l-Svezja, Sweden, li kienet ukoll qed tgħallem dan it-tip ta' tagħlim fl-iskejjel tagħhom, li tfal żgħar tagħhom ukoll ħarġet l-aħbar li waqfu dan it-tagħlim. Illa għaliex raw li mhux qed isir il-ġid li ħasbu li se jkun qiegħed isir.
Jiena ktibt fuqha wkoll malli rajt l-aħbar fuq il-blog ta' Simon Merċieqa u daqshekk ieħor u bħali jagħmel ukoll John Spiteri Ġinġel imma daħal fiktar dettall u qasam ma' min qara l-artiklu tiegħu fuq il-blog ta' Simon Merċieqa il-vera raġuni għalfejn l-Iżvezja u pajjiżi oħra qed jibdew ibidlu din il-politika rigward x'qegħdin jgħallmu l-tfal tagħhom, rigward kif tista' tagħmel din il-bidla fis-sesswalità tiegħek. Din kienet l-introduzzjoni tiegħi. Introduzzjoni li rrid nagħlaq imma b'osservazzjoni. Aħna rridu nkunu l-ewwel ħaġa minn ta' quddiem li meta nitkellmu rigward dawn l-affarijiet, nifhmu li qegħdin nitkellmu rigward affarijiet li huma sensittivi, rridu nibqgħu u nemmnu, rridu nibqgħu nuru rispett lejn kull persuna tagħliema atteġġjament sesswali ir-rispett irid ikun fuq kollox. Aħna bħala bnedmin, bħala nsara temmen u ma temmenx x'inhi r-reliġjon tiegħek. Minti l-ewwel ħaġa bħala bniedem għandik turi rispett anke lejn min ma taqbilx. Għandna wkoll inkunu kontra kull diskriminazzjoni. Kull diskriminazzjoni hija ħażina. Jien ma nista' qatt nagħmel xi ħaġa li niddiskrimina kontra John, anke jekk ma naqbilx miegħu jew naqbel miegħu. Ma nista' qatt nagħmel xi ħaġa li niddiskrimina kontra Karmenu naqbel jew ma naqbilx miegħu. Inkella fejn hu l-valur tal-libertà? U ma nistax laqqas tagħmel diskriminazzjoni imma f'isem l-ugwaljanza. Però aħna rridu nkunu kontra kull diskriminazzjoni li b'deċiżjoni politika titressaq fil-liġijiet tagħna bl-iskuża li sa tiġġieled diskriminazzjoni oħra. Dika, imbagħad hemmhekk iridu nqumu u niddefendu dak li nemmnu fih. Din mhijiex il-valur tal-libertà. Ma tistax insur politiku tagħmel liġi bħalma kien ħajsir u naħseb li dalwaqt naraw it-sattini verżjoni tagħha din il-liġi tal-ugwaljanza, però jekk ħad tkun liġi li permezz fisem ir-raġuni valida li inti tiġġieled id-diskriminazzjoni, tispiċċa toħloq diskriminazzjoni oħra. Allura dik ħad tkun xi ħaġa li wieħed irid jieqaf u jiġġeldilha. Għax hemmhekk ħammurru żmerġ mill-vera valur tal-libertà, mill-vera valur tal-espressjoni tal-kelma, mill-vera valur ta' xi tfisser rispett lejn id-diversità, u ċoe xi tfisser ugwaljanza. Din kienet l-introduzzjoni tiegħi fit-tul biex inkun qiegħed nagħmel l-istorja kemm jista' jkun ħalli issa tkomplu tisimgħu il-kelliema sħabi, ikellmukom dwarha u jekk hemm bżonn minflok programm wieħed anke nagħmlu iktar minn wieħed skont kemm turu interess li tridu tisimgħu iktar. Ħanaddi l-kelma lil Karmenu u mbagħad John fideh biex anke jkellemna fuq ir-rapport ta' x'sabu il-Gvern Svediż rigward dak kollu li qed nitkellem dwaru jien. Grazzi Edwin, mhux għandhom ħafna. Nixtieq nagħmel żewġ osservazzjonijiet mir-rapport anki sew mill-artiklu li kiteb John kif ukoll fl-artiklu li kiteb għandu wkoll link ma' rapport li ta' studju li sar fl-Iżvezja li x'aktarx wassal sabiex il-Gvern Svediż jabbanduna l-enfasi fuq l-ideoloġija tal-ġeneru fis-sistema edukattiva tiegħu. Dan ir-rapport jindika ċerti inkwetanti, speċjalment fuq l-effett fiżiku mentali ta' dawk li huma esposti għal dawn l-ideoloġija. Dan huwa rapport ħanibda hekk, huwa rapport xjentifiku, ġifieri fih il-metodoloġija, il-metodu li ntuża fih is-sorsi minn fih l-informazzjoni kif ukoll anki jitkellem fuq il-mod kif saret ir-riċerka. Ġifieri dan huwa mhux sempliċement artiklu ġo gazzetta jew inkella xi ħmerija fuq YouTube. Qed nitkellmu fuq xi ħaġa saret taħt kontroll, taħt studju kwantitattiv kif ukoll kwalitattiv. Ġifieri
ġi studjat, saru sample, saru kollox. Musaqt nidħol hawnhekk fil-metodoloġija għandna saħtej sħaħ kieku ngħidu. Biss ngħid biss li għandek rapport kif suppost, rapport xjentifiku kif suppost, espost tal-riċerka bil-metodoloġija kif normalment issir. U l-affarijiet li huma importanti li saret ħafna ħsara fuq iż-żgħażagħ li kienu esposti għal din l-ideoloġija u anke għall-konklużjoni tagħha, ġifieri dawn xut minnhom għandhom dannu li ma huwa irreversibbli. Dan qed nikkwota hawnhekk x'qal dan rapport, ġifieri mhux qed naqraw minn żmien jew inkella. Però wkoll għandek ukoll ta' min jaħseb li żgur li hemm iktar hemm rapporti oħrajn u hemm bosta artikli, però ta' min jaħseb iktar ma qogħdu nitilfu fl-artikli, dawn affarijiet li seħħew fejn diġà dawn l-affarijiet li naraw illum u Malta kienu applikabbli, ġifieri ma' żmien beda ħireġ il-frott tagħhom. Issa jiġi f'Malta għadna fil-bidu. Forsi għatem ċertu nies ferħanin li skoprew kif qed l-aħħar darba meta tkellimna fuq il-libertà tal-espressjoni u għax meta xi ħadd meta ddiet il-liġi tal-bestemja li titneħħa. Forsi kemm minn ferraħ għax qala issa aħna liberi ħankunu bħal barra minn Malta dil-famuż kumpless kolonjali li għandna ġo moħħna. Imma fil-verità il-riżultati ġaqt jinħassu barra minn Malta u ħibdew ħassu Malta wkoll ovvjament. Allura mhix se tidħol ħafna f'dettalji għax John Zwi jaf iktar minni. Imma li ħanajtu li hemm bżonn li l-affarijiet naħduhom aktar b'ċertu kawtela, nistudjaw aħjar u naraw x'inhu tajjeb għalina bħala poplu u anke għall-futur, fis-sens li l-familji tal-lum minnhom għandhom jiġu l-familji tagħna u l-kontinwazzjoni tal-poplu tagħna, tas-soċjetà tagħna u taċ-ċiviltà tagħna. Ġifieri meta naraw dal-affarijiet irridu naħsbu fil-fond. Huwa tajjeb illi oġġett ngħidu issa liberu daqshekk fil-futur, tajjeb li naħsbu x'impatt ħajħallu fuq il-futur. U għalhekk jiena kważi nħossni anke meta qrajt ir-rapport nikkitni daqsxejn, speċjalment rapport xjentifiku għax tibda tara ħafna ħsara li tisseħħ fuq ċertu individwi. Ġifieri għalhekk importanti li nkunu kawti anke fl-edukazzjoni x'qed nagħmlu l-tfal, ġenituri attenti x'qed jagħmlu l-tfal l-iskola għaliex jista' jkun li inti minn għalik it-tfal tiegħek jieħdu l-edukazzjoni u għandu jkun xi ħaġa oħra. Allura importanti li nkunu moħħna hemm u bħala soċjetà nkunu anke konxi ta' bidliet mhux li isiru ma tiġu mbuttati wkoll. Għaliex ħafna drabi ċertu illum il-ġurnata kif għedna il-ġimgħa l-oħra, dak li jidher li ovvju, tgħidu l-Maltin għandhom l-indipendenza, ħafna drabi għandek lobbies qawwijin, qas il-poplu ma jiddeċiedi, imma l-lobbies jiddeċidu għalih il-poplu jaċċettahom għax jiġi indottrinat jew inkella impressjonat jew aljenat biex jaċċetta ċertu affarijiet. Rajna xi żmien ilu konna rajna persuna li kien fil-Parlament Maltu li llum hija waħda mill-Kummissarji Ewropej tiftaħar kif fuq kwistjoni oħra irnexxielhom iqarqu bil-poplu sa ċertu punt, tiftaħar mal-awtorità barranin, biex bdiet tgħid isma' aħna dnielhom illi din hija xi ħaġa libertà kulħadd jieħu pjaċir bil-libertà u ma dnilhomx eżatt x'kienet tinvolvi din il-liġi li kien għandu għaddiet deret ma' ħafna postijiet anke fuq l-internet ħanajdu hekk jiġifieri dal-ftaħir ħanajdu hekk u kien ixxokja ħafna nies meta raw. Ma il-Malti donnu jinsa malajr, dak li ġara. Li bit ngħid illi noqogħdu attenti u nħallħalli bidejt John, għax John ħajspjega żgur ħafna ħjar minni fuq din il-kwistjoni ġifieri. L-ewwel nett semmejna ħafna l-kelma rispett. Jiena naħseb l-ikbar rispett li tista' turi lil kwalunkwe persuna hija billi tipprova tgħidlu l-opinjoni veritiera tiegħek li mhux li tgħidlu dak li jrid jisma' jekk inti temmen li mhuwiex taġid għalih, imma tgħidlu x'taħseb li huwa taġid għalih. U aħna konċernati mhux għax nobgħodu xi ħadd, anzi bil-kontrarju jien ukoll għandi tifla żgħira
dan nagħmluh għax inħobbu lil-uliedna u ma rridu lil ħadd, speċjalment fi sem ideoloġija, jirrovinhom għal ħajjithom. Issa, din l-ideoloġija għandha hemm diversi aġendi waraja li jiġu flimkien u jimbuttawa. Għandek mingħajr dubju għajdu l-aġenda progressiva, ġifieri din temmen li l-bniedem mhux vera għandu natura intrinsika li bażikament il-bniedem tista' taġnu kif trid u li l-bniedem saħansitra bir-rieda tiegħu jista' anka jimponi r-rieda tiegħu fuq in-natura nnifisha. Ġifieri li jien il-natura ma tiddefinixxix xien imma nista' nimponi r-rieda tiegħi fuqha. Għandek l-aġenda m'hemmx dubju tal-industrija tal-mediċina. Dawn it-tfal, dawn iż-żgħażagħ, dawn huma il-klijenti perfetti. Għax dawn minn kif tqabbadhom il-hormones u l-hormone blockers sakemm toperhom, sakemm imutu kontinwament fuq il-mediċina, medikati għal ħajjithom kollha. Ġifieri ma jistax ikollok klient, għamildu hekk pazjent aħjar minn hekk. U dan hemm videos, anka videos li ġew illikjati fejn diretturi ta' sptarijiet u hekk jagħmluha ċara lill-amministrazzjoni tagħhom, jagħmluha ċara lil ħaddiema tagħhom li hemm flus kbar fiha di u minn ma jogħġbux jitlaqlem. Ġifieri daqqas tant li qogħdu jduru mill-awża. Hemm aġenda oħra li finanzjata b'finanzi kbar ħafna, biljonari kbar, li daw jemnu fit transumanizmu, daw jemnu f'futur fej il-bniedem kif inhu mhuwiex tajjeb biżżejjed, b'xi mod il-bniedem irid joħloq xi ħaġa aħjar milli hu, u dak il-futur tagħhom jarawh ġifieri fil-konxu tal-bniedem imma mhux marbut man-natura tiegħu. Ġifieri transumanizmu huwa li nibdew nlaqqgħu il-bioloġija mat-teknoloġija, sakemm fl-aħħar mill-aħħar aħna nsiru kważi ġisem naqas għandna bżonnu u ngħixu ħajja virtwali ma mmutux u dan hemm min jemmen fihom bisħieħ. U l-ewwel pass inti biex tasal għal dak il-għan hija li titteqret il-binarju sesswali, titteqirdu. Għax inti biex tmur mir-reali għal virtuali fejn tista' tkun li trid titteqret ir-realtà umana binarja. U hemm aġendi oħrajn, ġifieri m'għandniex ħafna tul biex nislu fiha, ġifieri dina mhux neċessarjament hemm kurrent wieħed qed jinbutta, hemm diversi kurrenti. Issa, dawn l-istudji bħalma semmejna tal-Iżvezja fejn importanti għax ġeneralment meta jsiru esperimenti, ħanejxin esperimenti daw ġifieri soċjali, għax meta kont tifel jien 40 sena ilu ħadd ma kien jisma' b'każ. Ġifieri li xi ħadd li tifel irid isir tifla jew tifla tisir tifel, ġifieri daw jekk kienu raritajiet li nista' ngħidlek ġifieri fraħasih ħadd ma semma bihom. Però hija ovvja li qed tiżdied u frata allarmanti, nitkellem jekk tippermettuli wkoll fuq rapport li ħarġet whistleblower l-Amerika il-ġimgħa l-oħra stess, fejn illum dal-fenomenu tant qed jikber partikolarment fil-bniet u nispjega wkoll għalfejn fil-bniet. Brata allarmanti ġifieri li juri ċar li dana mhijiex xi ħaġa ġifieri ġejja mid-DNA tiegħek, min-natura tiegħek, fil-fatt huma stess jammettu li il-ġeneru kważi huwa marbut mal-bioloġija tiegħek li allura staqsi mela għalfejn titagħmel operazzjoni jekk il-ġeneru mhux affettwat mill-bioloġija tiegħek. Jekk inti għandek ġisem ta' raġel u tħossok ma' raġel, għalfejn għandek bżonn tmur tagħmel operazzjoni biex tneħħel l-organi sesswali ta' raġel. Jekk il-ġeneru kif qed tgħid inti hija kontradizzjoni. Imma insomma, ġifieri l-iktar li qed taffettwa hija l-bniet u hemm raġuni wkoll għalfejn qed taffettwa l-bniet. Għax il-bniet fost affarijiet oħra l-irġiel huma inqas threatened minn dal-fenomenu li mara issir raġel li r-raġel ma tantx
bezzaw, għax jekk ħajkompeti ma' mara li s-raġel, il-raġel ħajjerbaħ biologikament u aktar b'saħħtu, ġifri nafu għam dina mhux kwistjoni ta' gwaljanza, di kwistjoni ta' natura. Però kif qed naraw ġiġa, u qed naraw ħafna reżistenza feminista kontra transgenderizmu, għax jafu n-nisa li huma l-iktar li ħajbatu minna, għalfej, ġa qed naraw irġiel li jiddikjaraw ruħhom nisa, imorru jikkompetu fl-isports tan-nisa u jikkaxkru kull rekord li hemm. Ġifieri tista' timmaġina ġlieda boxing da fl-isports u fl-isports hemm il-miljuni u l-biljuni wkoll. Fl-aħħar mill-aħħar temmen li jint hemm il-bioloġija. Għandek każijiet iktar gravi fej rapists, ġifieri nies li kommettew stupru fuq nisa jiddikjaraw li huma ruħhom nisa u jibgħatuhom il-ħabs man-nisa. Ġifieri għalfejn qed teffettwa n-nisa l-iktar, għalfejn qed tattira l-bniet li żjed. Din hija realtà li sfortunatament u importanti ħafna ġenituri, kull min inkwetat l-ikbar favur li jista' jagħmel l-itfal tiegħu huwa li jikkontrollalhom il-mobile. Meta tagħtu mobile l-itfal tiegħek tagħkom mingħajr kontroll qed ittuhom il-valenu. Essenzjalment il-valenu. Ħafna minn dan il-fenomenu ta' contagion qed jiġri online, qed jiġri minn ħafna influencers fuq YouTube, anka cartoons issa għandna bla ġeneru whatever. U it-tfal anka ħanajdulhom hekk inverted commas normali, ukoll fil-pubertà u fl-adolescenza jgħaddu minn ħafna taħwit sakemm jiskopru l-identità tagħhom. U daw l-istudji juru li l-iktar nies affettwati huma nies li għandhom kundizzjonijiet oħra, apparti ġifieri l-isfida tal-pubertà nnifisha għandek statistikament għandek ħafna minnhom pereżempju jkunu fuq l-ispektrum tal-autism, għandek ġifieri għandek kundizzjonijiet oħrajn li kollox ma kollox aħna daw it-tfal jagħmluhom iżjed vulnerabbli u fin-nisa iżjed li qed jiġri wkoll bis-saħħa tal-smartphone. It-tfal tagħna mhux is-sexual education fil-klassi. Is-sexual education, mhux education, għax ma stax issejħilha edukazzjoni, edukazzjoni xi ħaġa televak, xi ħaġa li toħroġ l-aħjar minnek. Ġifieri dan huma saturati ġifieri pornografija u pornografija dejjem tissir iżjed violenti. Fi studju sar l-Ingilterra l-ġimgħa l-oħra, 50% tas-subien taħt 15-il sena jemmnu li n-nisa jieħdu pjaċir jiġu msawta waqt is-sess. Hekk jemmnu daw, għax dawk ma jaraw porno l-porno violenti. U aħna min-naħa ta' parsi qed niġġieldu il-vjolenza domestika, u minnaħa l-oħra tinrawmu ġenerazzjoni li ħadd garantixxi ġifri d-vjolenza ħadd esplodi. U l-bniet u n-nisa li huma sposti għall-istess tip ta' porn, pereżempju, għandhom qed inrawmu fihom sens totalment warped, totalment ta' x'inhu s-sess. Issa jekk inti tifla u l-idea tiegħek tas-sess hija li tara raġel isawtek. Da ħafna minnhom ma jridux jibqgħu nisa. Ġifieri hemm minnhom li jekk dik tfisser li tkun mara għalija, allura għandi problema jien naċċetta nkun mara u għandek ħafna minn daw il-komplikazzjonijiet. Issa biex indur ir-rapport għalfejn għażid dar-rapport. Hemm ħafna rapporti, kien sar wieħed minn University of Birmingham, hemm ħafna rapporti, però dan huwa l-ittwal wieħed, ġifieri l-iktar studju li sar fuq tul. L-Iżvezja kienet l-ewwel pajjiż. L-Iżvezja huwa pajjiż progressiv per eċċellenza u minn tal-ewwel biex idaħħal kwalinkwa affarijiet ġodda. U ħafna l-effetti ta' ċerti affarijiet ma narawhomx l-għada. Din l-idea anke meta daħal id-divorzju f'Malta fit-2009, kulħadd ħaseb li l-għada ġifieri ħadd ikkollassa kollox u min qal tara kif ma ġara xejn ma ġara affarijiet tħosshom ġenerazzjonijiet wara ġifieri deċenni wara u ħossuhom. U l-istess f'dal każ. U dan ir-rapport juri għax issa rridu nifhmu wkoll li f'din il-kwistjoni hemm il-konsekwenzi diretti u l-konsekwenzi indiretti li t-tnejn li huma tiġelu pajjiżi jaħsbuha darbtejn. Il-konsekwenzi diretti huma li x-xjenza bħal dar rapport juri biċ-ċar li minkejja l-wedid, minkejja t-tama, minkejja x-xewqat li daw l-interventi sewwa li saru ma jagħmlu assolutament xejn biex jgħinu
il-kundizzjoni ta' dak li għadda mit-treatment wara treatment. Anzi, spiċċa f'pożizzjoni għar. Ġifieri jgħidlek ir-rati ta' suwiċidju, ir-rati ta' mental problems, ġifieri il-konklużjoni nista' naqbad naqraħa. Persons with transsexualism after sex reassignment have considerably higher risks for mortality, suicidal behavior and psychiatric morbidity. Our findings suggest that sex reassignment, although elevating gender dysphoria, may not suffice as a treatment for transsexualism and should inspire improved psychiatric and somatic care. Ġifieri li qed jgħid daw 50 kliem għax daw iridu jkunu politically correct joqgħdu attenti kif jikbuhom ċerti affarijiet qed jgħid. Isma' kwistjonijiet li jaf għandhom oriġini li mhijiex bioloġika m'intix ħassolvihom billi tagħmel interveniment fuq il-ġisem li fl-aħħar mill-aħħar dak il-ġisem huwa ġisem healthy. Dan mhux ġisem marid, dan huwa ġisem healthy. Dik hija konsekwenza diretta u ċara li daw it-tfal hemm minnhom ġifieri, u għad nitkellmu fuq minorenni ta' ġifieri mhux qed nitkellmu persuna ta' 18-il sena li laħaq l-età tiegħu u baqa' jieħu l-parir u adult issa jista' jkun responsabbli ta' ħajtu. Il-minorenni aħna obbligati li nissalvagwardjawhom. So, għalhekk ma ntuhomx liċenzja ta' karozza biex isuqu qabel 18, għalhekk ma jistax imur jixrob daw fil-każin. Allura ħataf daħbet. Ġifieri qed ngħidu minnaħa qed ngħidu inti ma tistax issuq karozza, ma minnaħa l-oħra qed ngħidu inti tista' tħu deċiżjoni ta' 14 ta' 13. Fejn inti ħatamel lilek innifsek sterili, ħatamel interventi irreversibbli. Irreversibbli, ġifieri dana jekk tajt ċertu organi ma tistax terġa' ġibhom lura. Ġifieri għal ħajtek, irreversibbli, ġifieri ħana tnejdu l-tfal ta' 14 sena, ta' 13 sena. Ġifieri għandhom dil-kapaċità, dan huwa abbuż fil-fema tiegħi. U l-kummissarju ta' tfal, dawn l-affarijiet miswed jiddefendi, huwa obbligat li jiddefendi, it-tfal jingħataw għajnuna, psikjatra, counseling, whatever. Sowa, imbagħad ta' 18 jiddeċiedi għal menu biex nagħmlu interventi morali. Issa, dik hija raġuni waħda għalfejn dal-pajjiżi bdew jaħsbu, imma hemm raġunijiet oħra għalfejn bdew jaħsbu. Semmejtilkom, pereżempju, daw il-kawżi qed jinqalgħu għax irġiela jikkompetu fin-nisa tal-isport. Kawżi rati, kawżi li qed jinqalgħu għax bniedem l-istupra mara spiċċa il-ħabs. Imma mbagħad għandek konsekwenzi oħra, għandek konsekwenzi mediċi li mhumiex taċċajt. Kemm in-nies jafu hemm barra li test tad-dem ifisser xi ħaġa totalment differenti jekk inti tkun raġel u jekk inti tkun mara. L-istess riżultat ta' test tad-dem jista' jfisser li mara jekk inti mara tkun pregnant u jekk inti raġel u għandek l-istess riżultat tad-dem inti għandek kanċer. Sowa, u hemm każijiet barra minn Malta, again, fejn mietu n-nies għax inti fuq il-fajl hemm niżel bħala mara. Sowa, jien għandi r-riżultat li qed jgħid mod, ir-riżultat bioloġiku ta' raġel għax inti għadek bil-kromosoms ta' raġel, għadek DNA ta' raġel, għadek kollox ta' raġel. Sowa, u jien allura għandi riżultat fażul għax fuq il-fajl qed jgħid li mara. U r-riżultat qed jgħid xi ħaġa jien qed ninterpretah dak ir-riżultat viżavi li qed nassumi li hija mara u qed ngħid mara di pregnant. Meta dak kellu kanċer. Sowa, u hemm ħafna każijiet bħal dawn tinsemmilek każu jien. U li qed jesponi wkoll issa kawżi l-qorti għandek ħafna detransitioners huwa xi ħadd li għadda mill-operazzjoni, għamel 3 snin u rrealizza li l-problemi tiegħu mhux tal-li ma tjibux imma tal-li qed imorru għall-ar u dan iddeċida li jerġa' b'xi mod jerġa' imur għal dak li kien oriġinali. U dawn qed ifittxu lill-clinics, qed ifittxu lill-tobba, qed ifittxu saħansitra counselors, sewwa għalfej intkom ħallejtuni nagħmel di. Intkom suppost kontu obbligati li tieħdu l-aħjar interess tiegħi. U dawn l-affarijiet ħajjiżdiedu. Għax il-bniedem għandu natura. Taċċetta jew ma taċċettaħiex. L-ideoloġija jiena ma nemmix fl-ideoloġiji. Jiena bniedem kontra kull ideoloġija, nsejħilhom valuri, mhux ideoloġiji. Għax l-ideoloġija titlob minnek li fej l-affarijiet jibdew isiru daqsxejn kontradittorji, twarrabhom ħalli l-ideoloġija tirbaħ. So, jien minix hekk jiena tajjeb jekk is-soċjaliżmu għandu dejja tajba, idea tajba.
Jekk il-kapitalist għandu idea tajba, idea tajba. Ma jekk it-tnejn għandhom idea ħażina, għandna idea ħażina. Li hemm ċert huwa li l-bniedem huwa għandu natura, għax huwa parti minn natura. U aħna nitkellmu fuq l-ugwaljanza għax di tajba taġi ħanniġi ta' żwieġa u whatever. U ħankun fair għax hemm ħafna gays kontra transgenderizmu biex ma nitfawx il-gays kollha flimkien ġifieri, hemm ħafna u ħafna gays li huma kontra tagħha u fl-aħħar mill-aħħar il-gays ma jeddux l-antropoloġija tal-bniedem. X'qed ngħid kelma forsi daqsxejn tqila. L-antropoloġija tal-bniedem hija l-bniedem huwa binarju, hemm ġis sessi, il-bniedem huwa magħmul minn ġis sessi. Il-mara u r-raġel flimkien jagħmlu l-umanità. Issa jekk raġel huwa gay, dik ma jeddiċ dik l-antropoloġija tal-bniedem għax huwa sempliċement raġel attirat għar-raġel. Imma transgenderizmu jeddet l-ideoloġija ta' mhux minnu vittma tagħha ta' mhux in-nies ta' min jippuxja u min jiffinanzja u min jilleġisla. Okay? Għax dak għandu dover kbir. Għandu jiżen ħafna fit-tul. Ġifieri dawn l-affarijiet kollha sewwa għax nistgħu nitkellmu kemm tridu. Ġifieri kont qed ngħidilkom din whistleblower, ġifieri din biex ma taħsbux li dik xi soru jew xi ħaġa, din hija mara queer, Jamie Reid, queer di, miż-żewġa raġel trans. Jiġifieri miż-żewġa mara li saret raġel, miż-żewġa raġel trans. Li kienet taħdem fi klinik li suppost jagħtu da trattament lit transgender. U dan huwa whistleblower huwa rapport tal-waħx il-mod kif qed jiġu diagnosed, tal-waħx kemm hu faċli jintbagħtu għat-trattament, tal-waħx kif anka rati dejjem jaffermaw, dejjem jaqgħu fuq in-naħa ta' min jafferma li persuna għandu dit-tendenza milli minnu xettiku, u jingħataw kustodji ġifieri dal-mod, u ma jibdew joħorġu ċertu fatti pereżempju li juruk li din hija social contagion. Ġifieri diet tittieħed in inverted commas minn peer pressure u ovvjament minn ġej minn familja mfarka, minn m'għandux role models, minn kif għadna għandu forsi għandu issues oħrajn, ħajkun iżjed vulnerabbli. U di tgħidlek pereżempju, minn ċerti skejjer ma jiġi ħadd. Apparti li tgħidlek l-isma' meta bdiet taħdem din f'dil klinik, għall-ewwel kienu jċemplu 10 f'xahar. Issa tiċemplu 70 f'ġimgħa. U jiġuk pereżempju kohort sħiħ minn skola waħda. Mentri minn skola oħra ma jiġi ħadd, mela fejn il-korrelazzjoni mal-dana. U jien nissuġġerixxi li forsi jekk tagħmlu link, whatever, għax hemm bżonn jinqara għax huwa tal-waħx. U jien li qed fl-artiklu tiegħi li fl-aħħar natura ma kull meta inti ħatmur kontra n-natura. U di interessanti għax f'kull qasam ieħor fejn ma jinvolvix il-bniedem din ammettuha. Jekk immorru kontra n-natura, jekk għamlu l-carbon dioxide ma ninqlew. Jekk imbabsu imma fejn jidħol il-bniedem in-natura daqqa waħda toħroġ mhux minn ġod tieqa u minn ġod dasbin ġifieri anke l-ugwaljanza. L-ugwaljanza kullimkien fuq il-post tax-xogħol, fuq il-bord tal-kumpanija, ma fi żwieġ le. Ugwaljanza bejn nisa u irġiel. M'għandekx għalfejn ikollok ugwaljanza bejn nisa u irġiel fil-familji. Kullimkien ieħor huwa timponit, imma fl-iktar istituzzjoni importanti. L-iktar istituzzjoni importanti li hija li tipprovdi l-edukazzjoni u l-edukazzjoni tal-għoliet u l-kontinwazzjoni tas-soċjetà dik m'għandniex bżonn. Ġifieri għawedin ukoll nuru ċertu double standards fejn tidħol l-ekoloġija u x-xadini u d-dolphins u whatever dak kollox naturali, kollox organic, kollox whatever fejn jidħol il-bniedem. Nistgħu nagħmlu l-irrid. U qegħdin inkissru lill-istess bniedem. Qegħdin inkissru l-istess bniedem u hemm parti minn l-ideoloġija li temmen bi sħiħ li l-bniedem kif illum għandu ħafna difetti f'dan milli jmut u jimrad u whatever. U ma tridux dak it-tip ta' bniedem trid toħloq bniedem ieħor fi xbija tagħha. Ngħaddu
Naħseb id-direzzjoni tista' tibda tgħidilna li kważi wasalna biex nagħlqu, kellna forsi 3 interventi tikkatwal imma ħammorru għal konklużjonijiet osra tagħna 3, Karmenu. Mek u jitkellem John fakkarni li daw xi ħadd fuq għall-brodu b'saħħa biss ta' mhux idea ġodda. Storikament kellek fenomeni sa minn żmien ir-Rumani u qabel il-famuż gnostiċiżmu li kien jara l-ruħ bħala ħabs tal-ġisem. U allura kellek kollok ċertu fenomeni fej anke fil-Medju kellek daw it-tip ta' gnostiċi, daw it-tip ta' setet gnostiċi li anke sa kien jagħmlu suwiċidju sabiex jeħilsu l-ruħ mill-ħabs li huwa l-ġisem. Fil-waqt li ma jiex inqabbel ħaġa moħra ġumma realtà differenti, tajb li dina li semma John minn kwetanti għaliex twassal għal ċertu di tal-transhumanizm qed ngħid. Twassal għal kull tip, tista' twassal kull tip ta' abbuż. Jekk meta fil-soċjetà umana kif joħolqu bniedem li huwa perfett, nafu li kien diżastru. Tieni gwerra dinjija rajnija, fir-rivoluzzjonijiet Franċiżi u Russi rajnihom ukoll, fin-Naziżmu, dawn l-ideoloġiji speċjalment li ġie tas-seklu 20 rajna dat tip ta' problemi. Ġifieri tajjeb li noqogħdu attenti li anke wliedna. Tieni ħaġa tajjeb ukoll li nibnu soċjetà mibnija fuq rispett lejn kulħadd, inkluż nies li jħossuhom transgender, jiġifieri nispettawhom, għandna kull obbligu nispettawhom u kull obbligu li ma nkunux kontrihom personalment, ma fl-istess waqt tajjeb nibnu soċjetà li tieħu ħsieb il-familja b'mod naturali għaliex kif qal John dik tigarantixxi l-kontinuazzjoni tas-soċjetà. Jekk ħajkonna soċjetà li l-familja tkissirha anke biex noħolqu dal-bniedem perfett li nafu li qatt ma ħajntlaħaq għaliex perfett jiena nemmen wieħed bis-semm Alla. Aħna ġbijati jew però kemm aħna ġbijat Alla aħna imperfetti fis-sens li suġġetti għall affarijiet li mhumiex tajbin. Però jekk ħanajdulek din għadha transhumaniżmu wkoll ħajfalli, jekk hemm xi ħaġa li fl-esperjenza umana dejjem irnexxiet kienet lill-familja li kontinwa s-soċjetà. Għalhekk tajjeb illi kieku s-soċjetà Maltija ma' soċjetà Occidentali kollha tirritorna l-ewwel valuri li jippermettu biex il-familji jkollhom kontinwità, il-familja naturali speċjali li tagħtilu lied u trabbihom u tinkoraġġihom biex huma jibnu soċjetà ta' għada, jkomplu s-soċjetà li għandna llum. Grazzi Karmenu, il-ħsieb tiegħi ħalli ngħaddi l-konklużjoni nerġa' f'idejn John. Jiena l-iktar ħaġa li nħoss meta nisma' u naqra rigward as-suġġett hija sens ta' responsabilità. Is-sens ta' responsabilità kif instamma ngħidu aħna hawnhekk irridu niffaċċjaw il-verità. Responsabilità lejn il-verità. M'għandniex għaliex nitkellmu kontra X u kontra Y. L-importanti li nitkellmu il-verità. Ma' sens ta' responsabilità irridu ikun hemm is-sens ta' rispett. Kif għadu kemm qal anke Karmenu kif għadt anke jien fil-bidu. Dan mhuwiex diskors kontra l-gejs. Dan mhuwiex diskors kontra persuni. Dan huwa diskors kontra min fisem il-flus, fisem il-poter, qed jabbuża minn nies. U n-nies jistgħu jkunu dawn li jkunu vulnerabbli anke tfal, żgħar, nispiċċaw nużawhom u hemm tiġi il-kelma sfruttament. L-isfruttament tal-persuna. U qed ikollna politiċi, qed ikollna ideoloġiji li jippruvaw allura bla sens ta' responsabilità u bla sens ta' rispett jisfruttaw il-persuna umana. Fisem u mbagħad jibdew jagħtu t-titli jibdew jgħidu kemm qegħdin jippruvaw jagħmlu tajb. Mela l-appell tiegħi ukollu l-ewwel li ejjew naraw li bħala soċjetà meta nisimgħu l-kelma ugwaljanza nifhmu li tfisser rispett lejn id-diversità. Ma jfissirx li inti tagħlaq ħadd minn ma taqbilx miegħu u teliminah. It-tieni għalliema, ġenituri u politiċi. Erfgħu ir-responsabilità tagħkom u
il-problemi ma wadbuhomx taħt it-tapit. Ejjew naraw li niffaċċjaw il-verità, nifmu l-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet tagħna. Ejjew naħsbu dejjem x'jiġri wara. Kemm jekk aħna ġenituri nagħlqu ħalqna u ma nitkellmux, ejjew nkunu nafu x'qed jiġu malma t-tfal tagħna u jekk ikollna dubji li dak li qed jiġi malma t-tfal tagħna mhuwiex sewwa, tkellmu mal-awtoritajiet ikkonċernati. Tkellmu mal-politiċi li intom tammiraw. Waqsmu magħhom l-esperjenzi tagħhom. Is-silenzju joħloq id-dittatura u jsaħħaħ id-dittatura. Il-biża' toħloq id-dittatura u ssaħħaħ id-dittatura. Ejjew ma nurux li aħna qegħdin nibżgħu. Għalliema kunu responsabbli lejn it-tfal li intom qegħdin tagħlmu. Taċċettawx li tagħlmu kollox. Jekk hemm dubju qdu attenti x'se tkunu qegħdin tagħlmu. U politiċi, erfgħu r-responsabbiltà tagħkom. Il-flus mhux kollox. Il-poter mhux kollox. Ejjew nifhmu kemm hu sabiħ li nsalvaw il-ħajja, il-valuri marbutin mal-ħajja, il-familja u l-libertà. U meta nsalvaw il-ħajja, il-familja u l-libertà, nkunu qegħdin insaħħu s-soċjetà tagħna. U jkollna soċjetà fejn il-bniedem almenu jekk mhux ħajkun perfett, imma se jilħaq l-aħjar kwalità tal-ħajja tiegħu. John, il-kelma tiegħek biex tagħlaq. Karmenu qal li dawn huma dejat antiki. Huwa minnu li huma dejat antiki ħafna, però llum hemm it-teknoloġija li qed tavvanza brata enormi, brata li biss għandna ċans nifhmu l-implikazzjonijiet tagħha. U dik ukoll xer warning bell. Jiena nixtieq ngħid lill-ġenituri li fuq kollox biex ma jaħsbux li din hija xi ħaġa li mhux ħatolqothom, għax ħafna min jirraġuna u hija dik problema ta' ħadd ieħor qatt ma se tolqotni u whatever. Infakkarkom bir-rata esaġerata li qed tinfirex barra minn pajjiżna u pajjiżna illum il-ġurnata huwa fuq l-internet bħal ħadd ieħor u influenzat minn forzi globali, sewwa. Jiġifieri, attenti ħafna, it-tfal ħalluhom ikunu tfal, dik l-ikbar ħaġa staw tagħtu tfal huwa li tħalluhom ikunu tfal. Meta jasal l-età tagħhom, jien, Karmenu, Edwin, ma kenniex bżonn ċerti affarijiet biex niskopru ċerti affarijiet u biex niskopru lil nfusna. Dak il-mobile phone, dak l-smartphone. Kunu konxi ta' xettatu lil uliedkom hija llum għodda importanti imma tista' tkun għodda ta' ħsara kbira. Lill-leġislaturi għandhom responsabilità enormi di responsabilità u dik ir-responsabilità titlob li tfittex li tagħmel is-sewwa b'mod oġġettiv u mhix biex tipprova tinoġob biex terbaħ 4 voti minn hawn u 5 voti minn hemm. Jekk qiegħed inti għal dik fil-politika għal dawk ir-raġunijiet, qassem issek qiegħed fil-politika in the first place. Qassem issek u jekk inti tkun ċittadin daqsxejn wise, persuna bħal dak qatt ma teleġih. Għax dak jmur fej idur. L-aħħar li ngħid huwa ejjew nittrattaw l-uliedna bl-imħabba u blozza li naf li ħafna ġenituri Maltin għax din ukoll ġifieri għax il-ġenituri jispiċċaw jitħawdu ġifieri meta għandek l-ideoloġija tgħidilhom tajjeb huma stess qas ikunu jafu x'ħajamlu bit-tfal tagħhom meta jiġu mill-klassi u jgħidulhom ċertu affarijiet għax huma jridu l-aħjar tfal. Sewwa, mela ejja ngħinuhom il-ġenituri mhux noħolqu din konfużjoni kollha. Issa, jekk dak it-tifel jilħaq l-età tiegħu ikun għadu konvint li jrid jibqa' fil-dak. Il-bniedem huwa liberu, għandu r-responsabbiltajiet u għandu l-obbligi u jagħmel hu imma l-tfal. Come on. Ejjew nħalluhom tfal. Ejja ħalluhom tfal u ejja ma nkomplux id-dinja u l-ħajja diġà hija diffiċli u sfida kbira u kemm meta nqogħdu ndaħlu affarijiet u whatever. L-aħħar kelma hija għal dawk li ma jaqblux magħna, għandhom kull dritt li ma jaqblux magħna bħal aħna għandna kull dritt ma naqblux magħhom. Il-fatt li jqogħdu jirrikorru rati whatever. Jekk inti għandek vera raġun fid-dinja, jekk inti vera tipperswadi, m'għandekx għalfejn toqgħod tgħeddet il-ħadd u tella. Jiena li dak huwa sign of weakness. U dak jaħdem kontrihom ukoll eventwalment ta' ġifieri.
Għax ħadd ma jħu pjaċir. Sowa, kif kien jgħid xi ħadd bil-missjonari jiġu bil-bajonetta. Sowa, ġifieri il-verità m'għandix bżonn qrati biex tiddefendiha. Il-verità tipperswadi fuq dak li qed tissostni b'mod oġġettiv. Il-pija huwa totalitarjanizmu. Nirringrazzjawkom u nwedukom li nerġgħu niltaqgħu nagħmlu appuntament flimkien għal bħallum ġimgħa nhar-l-erba' fit-8:30 ta' filgħaxija żgur li se jkollna suġġett interessanti. Grazzi, insellmulkom u nagħmlu appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa.